Fil-Jum Internazzjonali tal-Kliewi One News iltaqa' ma' Elias Abdul Hadi ta' 32 sena li 4 snin ilu ingħata trappjant tal-Kliewi minant ħuħ stess. Għal-ħija kien mid-donatur tiegħi u tani l-kilwa tiegħu. Elias spjegana kif beda jħoss ħafna sintomi għaliex dam maċċetta illi kellu problema fil-Kliewi u għalhekk dam ma fittex lajnuna professjonali medika. Sostna li kien iħossu dejjem għajjien u beda jinbidillu l-kulur tal-ġilda u xaru. Kien hawnhekk li mar għand it-tabib u rriżulta li kienet ibati b'mart fil-Kliewi. Elias fissrinna wkoll kif ħajtu nbidlet għall-aħjar meta lura fl-2016 ingħata trappjant. Differenza hija kbira, issa qed ngħix kważi ħajja normali, nikol nixrob normali, ma hemmx bżonn il-magna tad-dialysis bħal qabel. Inħossni għandi enerġija ħafna ikbar milli kelli waqt id-dialysis għax inti bid-dialysis tonqoslok l-enerġija tiegħek. Ġifieri ħajja tiegħi nbidlet bil-kbir u għall-aħjar ovvjament. Qed inħossni iktar healthy u iktar b'saħħti. Apparti Elias tana esperjenza oħra John Grima illi 22 sena ilu ta' kilwa lil martu li kellha kondizzjoni fil-Kliewi. John involut ukoll fit-Transplant Support Group ta' Malta. John rakkontanna l-istorja tiegħu kif ta' kilwa lil martu. In 95 spiċċawla kollox il-Kliewi, għamlet xi 10-12 years taħdem kwart ta' kilwa waħda kienet taħdem. U dammet full-time job u kollox, fil-95 spiċċawla l-Kliewi. Marret fuq dialysis, jiena għaffrejt ma l-ewwel biex jieħdu kilwa, mbagħad fil-98 għamilna l-operazzjoni u ħajjitna reġgħet inbidlet ħafna ħjar. John qasammana l-ferħ indeskrivibbli li ħass meta ta' kilwa u ħajja ġdida lil dik illi jrid iqatta l-kumplament ta' ħajtu magħha. Kif iħossu missier meta l-mara titwielet tat-tarbija, l-istess ħassejtni tajt ħajja il xi ħadd. B'hemmx paragun ta' xejn, tara bniedem speċi qed jitħabad biex jgħix u f'daqqa waħda tajtu għamilt xi ħaġa u dal-bniedem jibda jgħix ħajja normali. Issa tispjega kif tħossok il-ġenna, jisak lajt il-ġenna ħanajtek, jinek ħassejtni. John stqarmana li wara li sar it-trappjant u martu bdew jgħixu ħajja normali. Elias u John wieħed li rċieva kilwa u liħor li salva ħajjat martu billi ta' kilwa kellhom kliem ta' kuraġġ għal dawk il-pazjenti li qed jistennew trappjant u appellaw lin-nies biex jirreġistraw u jsiru donaturi tal-organi. In-nies li qed jistennew trappjant ngħidilhom kuraġġ li huma they never give up, f'xi ħin ħajasal li jieħdu trappjant u li jagħmlu minn kollox